dakinhar kemm kejt jum il-premjazzjoni lanqas ġejt u kemm drabi waħdi bkejt fi skiet qatt ma kont hemm waqt ir-reċċa tal-miliet dejjem barra u qatt ma tkun id-dar min jarak kien jaħsbek raġel mill-aħjar Lil-lom tajb is-sieq minflok ħabbejt kellek interessi oħra lilna nsejt Min iżommni dejja jien ma kelli l-ħadd nisqar li tfulija jien ma kelli qatt Kemm nixtieq illi bqajt magħna flok lilna tradejt illi qed li tħobbni minflok lilna nsejt Kemm nixtieq kont l-eroj tiegħi missier mhux li kien minflok l-eroj tiegħi kelli nkun jien Kemm nixtieq li tiegħi kont mudell li fuq ħajti tfajt li d-dija mhux id-del Il-mħabba tajtni flok abbuż li jien kont l-ewwel f'ħajtek mhux il-flus Kemm nixtieq memorja tiegħek waħda nsib illi minflok għadu tiegħi kont ħabib Kemm nixtieq illi bqajt magħna flok lilna tradejt illi qed li tħobbni minflok lilna nsejt Kemm nixtieq kont l-eroj tiegħi missier mhux li kien minflok l-eroj tiegħi kelli nkun jien Issa sibt missier li jgħix dar wol Ommi sabet min ħobba wkoll Issa naf li jiena ngħix erġajt lilu jien missier flok lilek ngħid Kemm nixtieq ngħid li minnek jiena kont maħbub illi kont hemm issalvani minn ġoħaq lil-bub li ta' kull ma milt magħna jiena nammirak mhux li int ġħat li anki dritt illi narak Kemm nixtieq illi bqajt magħna flok lilna tradejt illi qed li tħobbni minflok lilna nsejt Kemm nixtieq kont l-eroj tiegħi missier mhux li kien minflok l-eroj tiegħi kelli nkun jien Thank you